Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resa ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Diversi parroċċi madwar il-Gżejjer tagħna għandek issib kwadru ta' Nazju Falzon. Anki għaliex il-kawża tiegħu hija kawża antika, l-kawża biex isir beatu u mbagħad qaddis. Wieħed mill-kwadri jinsab fil-Knisja ta' Ħallija. U niftakar li l-anzjani jgħiduli li meta San George Preka kien imur Ħallija kien dejjem jitlobhom fejn qiegħed il-kwadru ta' Nazju Falzon. U kien imur u jinġabar qudiemu jitlob l-interċessjoni ta' Nazju. San George Preka qatt ma ltaqa' ma' Nazju Falzon għax San George Preka twieled fl-1880 u Nazju kien ilu mejjed mill-1865. Imma l-fama tiegħu tal-Qdusija kienet qawwija. U kien qawwi wkoll il-fama tiegħu kienet qawwija l-fama tiegħu ta' għalliem, ta' persuna li fil-karità tiegħu kien jagħmel din l-opra kbira ta' karità, għallem lil min ma jafx. Sar ħabib ħafna tal-membri tas-servizz Ingliżi li kienu jitlu fil-port il-kbir. U ħafna minnhom kienu jafdawlu wkoll il-ħwejjeġ eżiż tagħhom qabel imorru għal xi gwerra. Fi żmien Nazju kien hemm il-gwerra tal-Krimea u diversi membri tal-forzi navali Ingliżi li kienu ibaħru lejn Krimea minn hawnhekk kienu jafdaw dak kollu li kien għażiż għalihom proprju fidejn Nazju biex imbagħad ikun jista' jew jirritornhom jew jagħtihom lill-qraba tagħhom jekk jiġri xi ħaġa ta' għawġ. Din il-fiduċja li kien jispira kienet ġejja mill-imħabba tiegħu. Aħna llum ngħidu mill-qdusija tiegħu, imma l-qdusija ta' Nazju hija mħabba kbira lejn il-proxmu. Sens kbir ukoll ta' realiżmu fuq min kien. Illum forsi ngħidu imma għaliex ħassu mhux kapaċi jersaq biex ikun diaknu u saċerdot. Kellu sens kbir tal-qdusija ta' Alla u ta' djufija tiegħu personali. Imma Alla nqeda bih biex iwassal mijiet ta' persuni ma kinux kattoliċi biex jersqu lejn il-Knisja Kattolika. Għallem ħafna wkoll
żgħażagħ tal-belt. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna bl-interċessjoni tiegħu illum nitolbu din il-grazzja biex fil-gżejjer tagħna jibqa' jkollna katekisti li jgħallmu lill-poplu tagħna il-ħajja nisranija. Li hija ħajja li tagħmlek nies, kif kien iħobb jgħid ukoll San George Preka. Min jobdi l-kmandamenti huwa tassew nies. Imma il-kelma ta' Ġesu hija dik li tqanqalna. Morru mela, għallmu l-ġnus kollha, għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Sa jekk aħna ngħidu ma Ġesu x'ordna għalna nħarsu. Niftakru mal-ewwel fl-ikbar kmandament. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Għalhekk jgħid li huwa tiegħu għax il-kmandament tal-imħabba huwa antik daqskemm huwa antik il-bniedem maħluq ġbija ta' Alla li huwa mħabba. Imma il-Mulejja tina kejl u eżempju u xprun. Ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Fil-qaddisin fosthom il-Beatu Nazju, il-Knisja turina modelli ta' kif ngħixu l-imħabba. Nazju għex l-opra tal-ħnina għallem lil min ma jafx. Kien ukoll jispira l-fiduċja billi jgħin lil min kellu bżonn. Aħna imsejħin biex inkunu wkoll imħabba konkreta fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Nazju għal kategoriji li semmejna fil-bidu li huma wkoll biex ngħidu hekk taħt il-protezzjoni tal-Beatu Nazju Falzon. L-ewwel nixtieq naħseb fil-katekisti. Għandna diversi katekisti mhux biss tal-mużew, is-soċjetà mwaqfa minn San George Preka, imma wkoll lajċi oħra fil-parroċċi tagħna li qed jagħmlu ġid kbir billi jgħallmu lit-tfal, liż-żgħażagħ, lill-adulti tagħna. Ma niftakru wkoll fl-avukati, l-avukati Maltin iqisu l-Beatu Nazju bħala wkoll patrun tagħhom fis-sema. Studja l-avukat, ġab ukoll il-lawrea ta' avukat, kellu l-warrant imma ma tantx eżerċita, rid jagħti ħajtu totalment lill-Alla. Imma peress li huwa wieħed mill-avukati li hemm fis-sema, l-avukati Maltin tajjeb jitolbu l-interċessjoni tiegħu. Wara kollox huma wkoll għandhom stedina, an open invitation to heaven. U tajjeb ukoll li nawguraw il-xulxin li aħna inkunu fis-sema fejn qiegħed Nazju. Nazju huwa wkoll protettur tal-istudenti universitarji Maltin. Wara kollox kien fl-Università ta' Malta mhux il-bogħod minn hawnhekk li hu tallem it-tagħlim li waslu wkoll biex jiġi igradwat u rinunzjat bħala avukat. U aħna nitolbu ħafna l-istudenti biex huma jikbru fit-tagħlim u fix-xjenza jikbru wkoll fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. It-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid. Fil-Beatu Nazju għandna Malti eżemplari qaddis li jaraf il-qawwa tal-kelma imma fuq kollox għaraf ukoll li bħalma ngħidu aħna il-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar.